Wedil, iċ-ċikkolata nazzjonali Pollakka stabbilita fl-1851, famuża l-ħafna tipi u tommiet differenti. Pruvawa u araw li mtoma hija l-favorita tagħkom. Isibuha fil-ħwienet ewlenin f'Malta u Għawdex. Mhumiex 2500 imma x'aktarx madwar 5000. Mhumiex se jkunu qegħdin hawn għal ftit xhur imma għalat ta' snin. Mhumiex se jitħallsu skont il-pagi tal-ħaddiema fis-settur tal-bini bħalissa imma anqas minn 800 euro fix-xahar. Mhumiex se jkunu qed jaħdmu biss fuq il-bypass tal-Marsa imma anke fuq numru ta' proġetti kontroversjali. Issa t-Times ħarġet rapport dwar il-kondizzjonijiet ta' dawn il-ħaddiema Torok li iktar jixbħu lil dawk ta' pajjiż tat-tielet dinja milli dawk li mdorrijin bihom f'pajjiżna. Skont sorsi mill-industrija tal-bini li tkellmu mat-Times, il-kuntrattur Malti ma jista' qatt jikkompeti ma' dawn il-pagi baxxi. Kif żvela Net News il-ħaddiema Torok bdew jitpoġġew f'containers qrib il-proġetti li mistennija jaħdmu fuqhom. Jidher li Taka Construction daħlet fi ftehim ma' żviluppaturi privati sabiex jintużaw ħaddiema tagħha fuq proġetti li sa ftit ta' snin ilu kienu faċilment isiru minn ħaddiema Maltin. Mhux magħruf x'tib ta' ħiliet għandhom dawn it-torok li se jkunu qed jaħdmu fuq dawn il-proġetti kbar. Fost l-oħrajn, dawn il-ħaddiema se jkunu qed jaħdmu fuq il-bini ta' torri ta' uffiċini fuq is-sit tal-Lukanda Fortina f'Taslima, proġett li minkejja li dwaru għadhom għaddejjin taħdidiet mal-awtorità tal-artijiet, il-bini tiegħu diġà beda. Is-sidien tal-Fortina jinsabu f'taħdidiet mal-awtorità kif l-art tagħhom kienet ingħatata għal żvilupp turistiku u issa se jkun qed jinbidel l-użu tagħha. It-torok se jkunu qed jaħdmu wkoll fuq il-bini tal-estensjoni f'San Vincenz de Paul, kif ukoll fuq il-proġett tas-City Center f'San Ġiljan. Il-wasla ta' ħaddiema barranin f'setturi differenti qed toħloq tħassib dwar kif dan qed jaffettwa l-pagi tal-Maltin. Dan għaliex u fatt magħruf li ħaddiema barranin minn pajjiżi inqas żviluppati minn Malta jaċċettaw pagi u kundizzjonijiet ferm aktar baxxi minn dawk li jistennew il-Maltin. U dan qed jissarraf fiż-żamma ta' pagi baxxi għal ħaddiema Maltin.